għawis probabli jixroba jera. U dika hija il-flus, dawk isibhom naħseb ġewwa l-karus. Iġifieri jiena qaf li spikka xogħli din topponi, għaliex daħħalkuni ġewwa din il-fucking sitwazzjoni. Ma nistax nifhem u ibqa' waqti wide, qaf li fuq il-mic jiena qatt mhux sa nibdiet. Lapes f'moħħi nżomma, ħadd ma jħassarni, aqqas il-komma jiena. Ximan bil-rapper għalli lappes u għal-bastat għatlu għandek sata xo diġa għetti t-taqab tiġi u t-timi tibda t-titi t-laqlaq jena namel bax-bax u inti tamel aq-aq jena dejjem le għax dak li dejjem me niprofa nikomponi kompozizjoni lebda poluzija musettini għabda tibda citazzjoni ċek u nibqa nispikka din t-mura kull minn ħajata xi siġra jena le fucking jim kufon ejjan koplu għawnek tuni iktar dan l-spirtu pront tuni iktar tuni kelma oħra jena nibqa' hawnhekk minn fuq marratu mill-mossa jena nesa għax jena sani ġiel anzi ġed illużjoni m'għandi l-ebda tbatija l-gvern illużjoni ejja nagħmlu naqa' maġija dan tapes ta' fliġa fil-ħamrija mhux se nagħmel ebda xejn b'ebda tbatija.